Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Nowel u grazzi Viktor tal-li l-għajtu l-istedina tagħna. Grazzi lilek tal-istedintna. Ma għandkom storja partikolari. Xregatina. Mela, aħna xi 2019 ma konniex nafu xulxin, Viktor u l-membri l-oħra tal-kumitat. Kollha ntqajna fuq dil-page fuq Facebook li kien jisimha Traditional Maltese Sailing Boats. U fuq din il-websites kien hemm ħafna nies dilettanti tad-dajjes tradizzjonali Maltin. U l-maġġor parti tad-drabi kulħadd tigerger u kulħadd jingħaj għax ħanitilfu dad-dajjes kollha. U ħajspiċċaw u messa nagħmlu xi ħaġa u l-gvern messa jagħmel xi ħaġa u l-ieħor messa jagħmel xi ħaġa. U 4 minna, 5 minna deċidejna li speċi kif jgħidu l-Ingliżi we put our money where our mouth is. U deċidejna li niffurmaw il-Malta Traditional Boat Association. Fi 2019 formajna il-Malta Traditional Boat Association. Waħda mill-ewwel affarijiet jew inkella imħabba didilha ngħid. Sibna dajsa għawdex, dajsa daqsxejn rar illum kull ma fadal 21 minnhom minn riċerka li għamilna, ħidula Firilla. Għandha storja partikolari. Għandha storja partikolari, iva. Ħafna nies qisha Luzzu, imma mhijiex Luzzu, hija mibnija iktar misluta, iktar baxxa mal-ilma. U xtrajna did-dajsa bejnietna u ddeċidejna li nirrestawrawha. Issa jekk xtrajniex u mbagħad għamilna l-association jew il-kontra, imma insomma ħaġa ġabet l-oħra. Dal-aħħar. Luħux. Iva, din kienet waħda mill-aħħar dajjes tal-luħ Maltin. F'dal-aħħar kemm naħseb 80 sena tlifna ammont ta' tipi ta' dajjes tal-luħ. Enormi. Kienu qabel luħ biss kienu u t-tip ta' luħ li għandha li huwa Tarkija l-iktar li kien ideali għas-sajjieda Maltin għax hawn Malta żewġ tipi ta' luħ kienu jużaw qabel ma ġew l-Ingliżi. Kienu jużaw dak ngħidu l-Latin, trianglu l-kbir, bħalma kienu jużaw il-kavallieri fuq ix-xwieni għad-dajjes il-kbar u kienu jużaw mill-luzzijiet tawdex ukoll biex iġibu l-merkanzija Malta, imma d-dajjes iż-żgħar għalkemm kienu jafu jarmaw bil-Latin, kienu jippreferu jaħdmu bit-Tarkija għax it-Tarkija ikollu xi jkollu jaqbad u jtella xi ħaġa bil-moqdief fil-fatt ħafna mill-tratti ta' Rom, anke moqdief hemm, moqdief biċċaqlu oħra, u jżid bli jkollu. Jekk ikollu l-kanvas li qed jagħti d-dajsa u r-riħ huwa baxx, iżidu x'imkien ukoll ma' di Tarkija, allura jgħin ruħu billi jsib u m'għandu spejjeż enormi biex jagħmlu luħ essenzjalment kwadru, tħetulu l-mara jew iħituhu stess, mhux komplikat biex tagħmlu Tarkija daqstant. Allura kienu jarmaw bit-Tarkija u jraqqaw jirrepazzaw bil-lisi. Imma l-lum il-ġurnata issa biex tirrestawrawha insomma. Tinvolvi biċċa xogħol tal-ostja. Kif kienet jgħid Viktor, Tarkija huwa luħ antikismu, huwa biex inkunu daqsxejn raffi huwa l-luħ li ġie wara l-luħ kwadru. L-luħ kwadru dak li naraw klassiku fil-Viking ships u fil-vapur tar-Rumani. Mbagħad hemm it-Tarkija li huwa luħ kważi kwadru, mhux kompletament kwadru. Ikun hija hekk xa. Eżattament, daqsxejn triangolari bil-ġnub kwadri. U kif qed jgħid Viktor kien jintramma malar ħafna, mingħajr ħafna spejjeż u jintramma malar ħafna. U dal-luħ jintuża mal-Mediterran kollu, anke f'ċertu pajjiżi nordiċi.
Malta l-aħħar li ntuża lej 1940s, 1950s naħsbu. Il-dnub huwa illi minn 1950s law insejna kif jintrama, insejna kif jużaw. Għaxum baddaħal il-motoru. Għaxum baddaħlet il-magna. L-oħlatin li semma Viktor dam daqxejn iktar. Għalix kienu zaħ id-dajestawdex, un-bat kienaw interess kbir fil-fregatini bil-qluħ, kienaw kompetizzjoniet kbar bejn Marsa Scala u Brizabbuġa, u dak l-aħħar li kienaw il-qluħ. Ma kif jaħdmu eżatt naħseb maċaw. Fimni, kif il-Latin li għandkom naħseb galbu biex taħdmu fuqu. Uġek. Il-Latin jaħdmu ħafna l-Italja, per eżempju, għadhom mdajjes bih. Ħafna mdajjes. Il-Tarkija għal-kemm għadha użata ħafna fil-pajjiż tal-Mediterran, il-Tarkija Maltija hija partikolari ħafna, hija tintrama b'mod differenti. F'ċertu dajjes hemm dak li jgħidu bank il-lasta, li huwa bank li jmur minn naħa l-oħra tad-dajsa fejn kien jitpoġġa tip ta' arblu. Hemm ċertu dettalji li għalkemm ħafna ritratti għaw modelli għaw ċertu dettalji li insejnihom, tlifnihom. Ma nafx, qed nsibuhom bil-mod mir-ritratti u mill-esperjenza. Konna dajsa l-baħar noqogħdu nippruvaw ngħidu mela di taħdem hekk issa. Aħna qed immorru barra wkoll, vuol-diri jimmur Sardinja biex nitgħallem tal-Latin, vuol-diri ġib ċertifikat hawn nista' nsuq l-Italja kollha, pereżempju, bil-traditional sales, bħali hawn oħrajn hawn xi 4-5 diġà u oħrajn interessati li immorru jitgħallmu, vuol-diri Baħrin għandna diġà minn suqhom. Li rridu id-dajsa l-baħar biex hawn naħdmu fuqha issa. Kemm għandkom spejjeż tikkalkola? Mela, aħna inna formati mid-2019. U speċi 2019 ħadimna ħafna biex nqajmu awareness. Nasal li ngħid li grazzi għall-association il-gvern fl-aħħar tas-sena li għaddiet vara skema biex tingħata għajnuna r-restawr tal-dajes. Din l-iskema għal kemm kienet teżisti qabel kienet tkopri biss lill-sajjieda full-time jew part-time minn dak li kienu qabel MFA u MFB. Dawk li nies oħra dilettanti li kienu jew MFC jew S li kellhom dajes tradizzjonali ma kinux jistgħu jibbenefikaw. Illum il-ġurnata taħt il-Ministeru tal-Kultura hemm skema li tgħin f'ċertu affarijiet. L-iskema tgħin biex inti tixtri materjal bħal żeba, injam u materjal ieħor. Ovvjament, speċi il-flus li nataw mill-iskema ma jikkoprux l-ispejjeż biex tirrestawra dajsa. Speċjalment dajsa bħal Firilla, il-Firilla fiha 18 piet, 22 piet, hija femni fi stat ma ngħidx diżastruż imma qiegħda fi stat li għandha bżonn restawr mhijiex speċi żeba u stokk u lesta, hemm mhix fiha x-xogħol. Apparti minn hekk aħna l-idea tagħna mhijiex li nirrestawrawha u npoġġuha static display x'imkien. Aħna l-esperjenza li rridu nagħtu eventwalment hija li ikollok dajsa taħdem, dajsa fil-baħar, inti tista' tmur tara dajsa ġu mużew u tieħu ċertu esperjenza tara mill-viċin, imma meta inti għandek dajsa fil-baħar hija tbaħħar fuqha, qed tara bil-qluħ, inti l-esperjenza li ħadieħu hija kompletament differenti. Ġifieri aħna l-ewwel parti tal-proġett huwa li nirrestawraw id-dajsa u nġibuha f'kondizzjoni li npoġġuha l-baħar. Hemm xi tip ta' njam partikolari? Għal-kurzità. Tal-aħmar u mbagħad hemm ħafna injam differenti skont l-impartijiet. Viktor l-eluq tal-aħmar. Biċċa kbira ikunu sa 12 piet jew iżgħar ikunu jew tal-abjad jew tal-aħmar biss. Ikbar ġieli ikunu l-eluq ikun tal-aħmar u tal-fraxnu
il-majri u stannari kunu ma minn il-fraxnu. Meta ngħidu l-eluq, meta Viktor jgħid l-eluq huwa it-tavlar ta' barra dak li jagħmel qisu l-banju biex niftehmu. Huwa l-eluq. Hemm oħra li jkunu kollha fraxnu darba mort narħom jagħmlu dajsa fiha x-xogħolet fiha x-xogħol għall-ostja. U żgur u dik hija problema oħra għalkemm ma taw nies li jibnu d-dajes, speċi ma ċaw ħafna nies li jibnu d-dajes, naħseb toqdom fuq it waħda kważi. Laqas baqa' ħamsa. Laqas baqa' ħamsa, ġifieri ħafna minnhom jikkonċentraw fuq il-dajes tal-regatta. Li fimni huma dajes tradizzjonali, maħna bħala assoċjazzjoni maħniex daqshekk inkwetati fuq dawk għax hawn 5 klabs tar-regatta. Hemm following kbir, aħna l-iktar Dawk għandhom l-malmin tagħhom. Dawk għandhom l-malmin tagħhom. Aħna l-iktar konsern tagħna hija kapaċi jibnu dajsa imma jibnu materjal irqaq. Dawk għandhom standard għalihom. Isek qed tibni Land Rover u dajsa tal-qaw u karozza kwarta mil. Waħda built for speed, l-oħra hija built għax-xogħol. Ġaħna li nibża huwa illi jekk ħankomplu din ir-rata, id-dajes tax-xogħol, id-dajes tradizzjonali, il-luzzu, il-kajjek, il-fregatina, il-firilla, ħanet il-fuqhom. L-aħħar darba rajt nsejt fej, kont qed tinqalleb hawn. Dajsa qalbuha danaw tagħti sa. Ejja, dik hija dajsa, dik hija fregatina tal-Kraten, dik hija fregatina rari ħafna. Ejja, u għamluha. L-iżbaljaw li qattaw ġo fihax li kieku qalbuha wiċċa l-isfel hija ħasra kien tkun tibqa' sħiħa d-dajsa u servi l-istess xogħol jekk idu jużaw għalhekk. Jew kienu sibu dajsa nqas ta' din hija sfortuna kbira. Jiena hekk minn moħħi naf b'waħda qiegħda ġo bitħa ta' skola l-Kalkara, luzzu enormi. Mbagħad hemm luzzu ieħor qiegħed maqlub fuq ġenbu l-imsida. L-imsida tal-Quhem. Tal-Quhem. Hemm ieħor taħt 3 palmiet Marsa Skala. Hemm oħra fregatina oħra Marsa Skala, hemm oħra fil-roundabout ta' Marsa Xlok, hemm id-dajs tal-Latini Għawdex. Daw eventwalment daw ħajspiċċaw, ħajinqasmu bil-pis tagħhom bl-elementi u posthom huwa fil-baħar. Speċi aħna naħseb l-unika pajjiż fil-Mediterran illi m'għandux speċi flotta tradizzjonali bil-qluħ kif suppost. Ma tamil sens. Dawrin bil-baħar. Ekku, u biex ikun interessanti kemm għal-Maltin u kemm għal-turisti li jiġu bħal speċi, meta jiġu turisti jieħdu ritratt, ma jieħdux ma' speedboat jew kif jaraw xi luzzu jew neħdej xulxin. Għarhom serin jieħdu ritratti ma' daw. Wildiri min jiġi u laxqa ta' qalbhom imorru bħal Marsa Xlok jaraw xi ħadd jisbuh id-dajsa. Laqas ikun jista' jaħdem bihom ġol bot jitlu tal-żeba. Għax kemm huma wildiri għax dik laxqa ta' qalbhom. Issa aħna għal xi raġuni qed inaħħuhom minn fuq l-iskalli d-dajes ma jħalluhom jisbgħuhom hemm ma xidu jagħmlu l-imwejjed. San Ġiljan l-istess kollu ta' Bellera tħalli dajsa pereżempju. San Pawl il-Baħar li sbaħ wieħed li hemm ħdej Gillieru. Hemmhekk ikun hemm 3 luzzijiet veru mhumiex tax qegħdin commercial biex jinkrew imma jtellagħhom hemm qed isewwihom bħalissa. Diġà mort darbtejn narhom jiena Voldiri, għax tieħu ritratt hemm 3 dajjes bieħdej xulxin. Hemmhekk biss li tista' tgħid ħadd tieħu ritratt ma' dajjes tradizzjonali mill-iskalji kollha. Kieku kull fejn hemm menqa. Jiġi biss marbutin dajjes li huma tradizzjonali. Daw żgħar il-menqita ma tantx jieħdu ħafna dajjes. U jiġu bħala inċentiv tista' t-tella fejn tella ma' ġembu ikun għal dajjes tradizzjonali biss. Sewa, u l-men qed intrabat dajjes tradizzjonali biss. Allura mendu dajjes tradizzjonali jibqa' jżomma jgħid għandi fejn norbot u għandi fejn tellaħħa. U dan mistax ikun hemm individwu wieħed, dejtu ikun hemm grupp. Min raħal pereżempju 9-10-15 dilettant li kollhom id-dajjes, etellawhom, niżluhom jgħinu xulxin, jisbawhom, eċċetera. Issa daw ikunu minn familji, di xi ħaġa li tintiret. Jiena retta minn missieri minn għand il-nannu, il-bużnannu tiegħi kien bid-dajjes ukoll Voldiri, ma diġix hubbhom ħanaqbad nixtri dajsa. Kif taqta' minn ġo port bħalma għamlu pereżempju tal-Pjetà.
kienem dik id-dugana u dik li għajdula kienet dwana antika, hemmhekk kienu kien hemm grupp ta' dajjes hemmhekk u nies jieħdu ħsiebhom. Ħadu ilhom dawk sparixxew id-dajjes bijawhom u f'dik l-erja ma baqax dajsa waħda tradizzjonali. Sewwa bħalhom qed jagħmlu San Ġiljan, bħalhom qed jiġri San Pawl u qed jiġri fil-portijiet kollha. Kieku jħallu ċentru żgħir fej daw id-dilettanti jinġabru u jżommu id-dajjes huma jiġu irħas. U jżommu, u meta jiġu turisti u għal Malti stess, jibqa tradizzjoni ta' xtib ta' dajjes kenna. Biex tikri pontum titħafna flus. Ħafna. Enormi. L-ironija ta' x'inhi imma, għaxinija xejn ironika, u nixtieq ngħidha, kif taf għandna palissa crowdfunding għaddej biex nippruvaw niġbru 5,000 euro għal Firilla, grazzi. U parti minn dil-kampanja tal-crowdfunding, speċi mhix dik li qed tidher fuq l-internet, batna. Jiena waħdi bat xi 70 email il-kumpaniji differenti, mhux ħansemmi kumpaniji, imma tistgħu timmaġinaw intom kumpaniji kollha li jużaw il-kuluri u l-ikonografija tal-xismu, jew pereżempju xi ħadd għandu ma nafx ħa nsemmi ġej Luzzu Recording Studios jew Luzzu Pizzerija. Jiġifieri kulħadd li juża l-kelma Luzzu jew juża l-kuluri jew juża line jew juża xi ħaġa li għandha x'taqsam, jiena batlu email. Ngħidlek ma 65-70 emails. Irċevejt 3 risposti. Biex, ġveri, daw kulħadd lest biex jagħmel flus u jirreklama juża ikona Maltija. Imma mbagħad meta niġu assi u no biex aħna speċi. U ma kienx hemm ammont 17 euro vuol dire, laqqas 10 euro. Imma li ma nistgħux nirrealizzaw hija illi jekk ma nagħmlu xi ħaġa, daw mhux inkun fatalista ta' ma fi żmien 40 sena ħajspiċċaw, ħajibqa' waħdiet minnhom daw. Umbagħad din l-ikonografija kollha, din ir-rabta kollha, dan il-potenzjal għal reklamar għal Malta, ħajspiċċa jintilef. Għaliex ma jkunx hemm iktar? Għajn ximur nagħmel Marsa Xlok biex naħares lejn xumnija tal-Power Station. Fuq it-Euro, mhux il-Luzzu hemm fuq it-Euro. Ejja, fuq it-Euro hemm ħafna, ġifieri ara, ma nafx jekk għandix ngħidha di, ma ngħidha. Il-kuluri tal-Air Malta huma l-kuluri tal-Luzzu. Għal-inqas il-kuluri, l-isfar, il-blu, l-aħdar, huma l-kuluri tal-Luzzu, il-kuluri tal-Ajn, il-kuluri intużat kien hemm il-Malta Music Awards, kien hemm Malta Music Awards, kien background wara l-preżentaturi, Luzzu enormi. Kien hemm il-Malta Fireworks Festival, Luzzu. Anke karnival Luzzu kbir kellha. Karnival, Luzzu. Fis-sens. Għaxa dawk il-120,000 li taw il-dak għaxa tawħom il-dak. 120,000 ta' xiex. Nix dak li ġabu biex jiprezenta. Biex jiprezenta Ġifiri, fil-sens film, speċi għedin nużaw biex nirreklamu l-pajizna. Jek tmur l-airport, jien ġili namela, tmur l-airport, titħol fil-bookshop, all right? Tipo 65% mill-kodba fuq Malta, jew bir-riċetti ta' Malta, stampa ta' Luzzu għandhom. Ta' story. All right. Jekk huma souvenirs, jekk huma kalamiti tal-dana, huma luzzijiet ma' minn iċ-Ċina jew l-Indja minn xi tifel. Imma fis-sens tipo min qed jagħmel flus minn dal-affarijiet għandu bżonn iqum għax eventwalment speċi ħadd irreklamaw bħal maġġala it-tieqa tgħawdex. Tipo waqgħet. Ma tistgħux irreklamaw aktar. Ferrovija, kellna il-vapur tal-art. Ġifieri jitintilef tiegħu ma jkollhomx. Eżattu, aħna nħossu illi mhuwiex biżejjed illi narawhom fil-mużewijiet, narawhom displayed statikament. Aħna nħossu li l-esperjenza li tieħu fil-baħar hija differenti. Li jkun hemm dajjes. Aħna li nixtieq nagħmlu huwa li jkollna d-dajjes tal-baħar taħdem bil-luħ biex nipprattikaw aħna wkoll. U nagħmlu nies oħra pereżempju tfal li kif taħdem għax il-Latin speċjalment u t-Tarkija għadni ma provajtux irridu nippruvaw ukoll. Huwa iktar komplikat minn sistema tal-Ingliżi il-Marconi Sales. Imma la darba taqbad tuża lilu ma tarġax tmur lura lej. Għax tantu sabiħ, ma jtkollok 3-4 minn nies li jafu ħadmu għaddajsa. La taħdem bieħ,
jidħol fid-dem vuol l-oħrajn automatiki su mekkanika li se bil-magna l-uħiħor ħdej l-uħ bil-Latin. U Noel kien għalli li ħajamlu xi ħaġa l-Emcast? Ejja, mela tal-Emcast kien il-biċċa tal-Emcast hija di, mela l-Emcast hemm ġiġ affarijiet qed jiġu. L-Emcast għandhom kors Traditional Maltese Boat Building. Sissa fejn aħna qatt ma sar għax ħadd qatt ma għamlu. Dal-aħħar kien hemm expensive ukoll, huwa daqsxejn expensive, huwa kważi 3,000 euro, dak li jkun speċi 3,000 euro. Jiena kont ħajjar nidħol għalih il-kors biex nitgħallem, imma jiena għandi 69 magħluqa diġà. Nagħmel xi 3 snin kors. Vuol fuq xi 4,000 u għal xiex imbagħad. Minn għadu żgħir forsi, imma mhux ikun dak il-flus, jista' jkun evening classes pereżempju, biex dak li jkun kollu suġġetti oħra ma jtilfux u ikun is-sussidjat minn xi ħadd, ma jistax ikun li dak li jkun ħallas 4,000 biex imur jitgħallem isewwi dajsa. Dajsa ta' sajjiet ta' mhux se jtik flus biex issewwielu ta' vuol dire m'għandekx ċans li ħassi sinjur milli tsewwi d-dajjes. L-Emcast ukoll hemm xi ħaġa fuq l-Emcast. Dal-aħħar kien hemm dajsa partikolari hija il-Marianne. Marianne għal min jiftakara kienet dajsa li kien juża l-Captain Morgan għal cruises. Kienet qisha luzzu, ħamra u safra. Mela, x'in l-istorja ta' dik id-dajsa? Dik id-dajsa hija dajsa tal-Latini jew dajsa Għawdex. Mibnija għal Maltin imma mibnija ġela. Din waslet fl-aħħar ta' ħajjita għal mal-kumpanija li qed taħdem u ddeċidew li jiskrapjawha. Aħna ġejna avviċinati bħala association minn hawn minn hemm biex naħduha, imma di mhix kaxxa Sfarini, speċi jrid ikollok post. Dik hija waħda mill-affarijiet ukoll nixtieq ngħid. Appell speċjal min jista' jgħinna. Aħna għandna bżonn premises gbar, xi tip ta' maħżen, xi ħaġa simili għal fejn jitrema l-karrijiet tal-karnival biex aħna nkunu nistgħu nistorjaw u naħdmu fuq id-dajjes. Din tkun xi ħaġa bl-elettriku biex taħdem fuq id-dajjes, x'hekk ħejtukom per post. Ifhimni, mela u minn hawn minn hemm speċi dik nduru magħha tal-elettriku nibdew bil-post. Imma din id-dajsa din il-Marianne speċi eventwalment u jiena nasal li ngħid mħabba il-pressure li għamilna u l-istorbju li għamilna, eventualment daħal li Infrastructure Malta u l-Emcast u tieħdet l-Emcast. Issa x'sa jsir minna x'ħajamlu minna l-Emcast ma nafux. Nisperaw li l-Emcast ħajużawha biex jgħalmu fuqha. U jirrestawrawha suppost. Aħna wkoll speċi ġejna dal-aħħar avviċinati minn Heritage Malta u aħna Heritage Malta dejjem għenuna. Aħna nixtiequ nkunu komplementari għal Heritage Malta għax nemmnu illi speċi jekk inti fenna f'turist u mort il-Mużew Marittimu u rajt il-modelli u rajt id-dajsa u rajt l-sejjer u mbagħad inti tista' tieħu esperjenza fuq dajsa bil-luħ Latini u bil-luħ tat-Tarkija, jien naħseb li l-esperjenza tkun xi ħaġa tal-ostja fenomenali. X'dajsa qed tara Ferrari hemm ġol mużew ma tista' suq il-Ferrari. Eżatt. Forsi ma suqx, forsi tirkeb dejjem xufier. Għax dik tittella tkun hemm ikollok l-istess ħaġa, l-istess proċess. Ma għandkom xi date partikolari jekk sa meta? Iva, il-crowdfunding li min irid speċi kontribwixxa li jista' jmur fuq żar ZAAR.com hija crowdfunding platform Maltija għandna sal-aħħar ta' frar. Ninsabu fiduċjużi li niġbru il-fondi kollha, jekk ma niġbrux il-fondi kollha għal-forn tal-ħobs tispiċċa. Ma tistgħux tagħmlu naqra extension tad-dat. Le, diġà kienu set dates ma nistgħux nagħmlu extension tal-ġismu le. Kif taħdem il-platform ma tippermettilekx. Kienet forsi żball ta' meta pjanajna crowdfunding imma issa li hemm. Imma din hija trend dal-aħħar, ġifieri ħafna minn dad-dajs jiġu abbandonati, isiru skips, kulħadd jarmi ġo fihom, mbagħad kunsilli jdejqu kisruhom, nitkellmu fuq dajjes li għandhom 80, 50, 60 sena ta' ġifieri ta' valur
U li għandhom id-dajjes huma kull waħda mibnijin jew minn mallim differenti, jew mibnija għal xi ħadd personali. Allura kull dajsa mhux tajt għaw ferilla, minn ferilla l-oħra jkun hemm varjazzjoni kbira. Allura aħna għalmenu nkunu naħdu l-ritratti naraw x'tip kienet, x'kienu l-varjazzjonijiet minn oħrajn, x'tip taqluh kellha. Tifhem, u dawn żommu mal-arkivju tagħna aħna għax qed ngħidlek kull waħda hija opra daw ma jkunux l-istess, mux tara kajjek, ta' kajjek. Imma kajjek jekk ikun twil jef kien ikun tal-gangmu biex jibdu l-gangmu bih. Jekk ikun wiesa iktar jef ikun jużaw għal-gadraj biex jibijaw fuq il-vapuri. Jew għal xogħol ieħor, kull tip ta' kajjek kien jinbena għal xogħol li hemm bżonn ġeneralment. Allura ma jkunx hemm jekk tara 10 kajjek ħdej xulxejn, m'hemmx wieħed bħal ieħor għall-ebda raġuni voldiri. Tifhem? Allora kull wieħed għandu il-ħtieġa li jiġi preservat daqs l-oħrajn jekk jista' jkunu ma jistax ikun. Almenu naraw il-fattizzi tiegħu x'kienu u għal x'kien jaħdem dan. Tifhem? Allura għandna xogħol kbir barra xogħol li jidher hemm xogħol kbir li ma jidhirx li qed isir minn l-assoċjazzjoni. Biex niservaw. Tiddu zidu xi ħaġa oħra? Le, aħna nirringrazzjawk tal-opportunità. Grazzi lilkom biex tagħmlu biċċa xogħol. Grazzi. Għalhekk nista' l-ostja. Grazzi. Thank you. Nirringrazzjakom forsi nagħtu update mal-ħin imbagħad. Iva, nirringrazzjak.